Il-Kunsillieri tal-Partit Laburista fis-Siġġiew ippreżentaw il-mozzjoni għal audit indipendenti immedjat dwar il-finanzi tal-Kunsill waqt sedut urġenti li tlaqqat it-tnejn wara nofsinhar. It-talba saret fid-dawl tal-iżviluppi fl-aħħar jiem fejn il-Kunsilliera Nazzjonalista Francine Farrugia tresqet il-qorti akkużata b'reati kriminali serji li jinkludu l-miżappropriazzjoni u frodi ta' fondi pubbliċi fil-valur ta' aktar minn 2.3 miljun euro bħala uffiċjal pubbliku manager fid-Dipartiment tal-Pagi fl-Emcast. Wara l-aħħar elezzjoni tal-Kunsill is-sena l-oħra, Francine Farrugia ngħatat ir-responsabbiltà biex tażel u tapprova tenders fi dan il-Kunsill waqt li kienet ukoll involuta f'diversi safar uffiċjali f'isem il-lokalità. Fid-dawl ta' dan il-mozzjoni li ġiet ippreżentata mill-Minority Leader u Kunsillier Laburista Christopher Farrugia u sekondata mill-Kunsillieri Dominic Grech u Albert Paċ tisħaq li jkun hemm audit estern u indipendenti fuq il-finanzi kollha tal-Kunsill minn bdiet il-leġislatura attwali biex tiġi żgurata trasparenza sħiħa u responsabilità pubblika. Il-mozzjoni tipprovdi wkoll li tiġi preżentata uffiċjalment litra ta' riżenja ta' Farrugia waqt l-istess seduta msejħa b'urġenza. Waqt li ppreżenta l-mozzjoni f'isem it-tliet rappreżentanti fil-lokalità, il-Minority Leader Laburista tenna li jinsabu xxukkjati quddiem l-aħbar li l-Kunsilliera Nazzjonalista ġiet akkużata bi frodi. Farrugia li jenfasizza li ma jridux jippreġudikaw il-każ u jħallu f'idejn il-qorti. Bħala l-istituzzjoni li għandha tiddeċiedi fuqu saħaq li jemmnu li għandu jkun hemm skrutinju indipendenti biex iserħu ras is-Siġġewwin. Quddiem din il-mozzjoni s-sindku tal-lokal Julian Borg stqar li għalkemm kienet ingħatat l-inkarigu li tuħsib it-tenders. Farrugia ħadet ħsieb biss tender wieħed u rwol għadda f'idejn kunsillier ieħor nazzjonalista. Minn barra hekk ressaq emendi għal mozzjoni biex l-audit report indipendenti jisir mill-bidu tal-leġislatura preċedenti, jiġifieri mill-2019. Emendi li ġew approvati f'vot li ttieħed mill-Kunsill. Bekk issa se jsir audit report indipendenti dwar il-finanzi kollha tal-Kunsill li jkopru l-perjodu kollu mindu Francine Farrugia kienet isservi bħala kunsilliera f'isem il-Partit Nazzjonalista.